Mil-quh mill-kap eżekuttiv ta' Miller Distributors Ltd. Malcolm Miller, il-Mexxej Laburista Joseph Muscat żar din il-kumpanija l-4 filgħodu fejn iltaqa' mal-ħaddiema. Il-Mexxej Laburista qal li Miller Distributors Ltd. Għandha żewġ faċċati ta' negozju li Gvern ġdid irid jinkoraġġixxi, il-qasam tal-bejgħ u l-qasam tal-manifattura. Qal li l-qasam tal-bejgħ kien traskurat ta' snin u li ma nistgħux nibqgħu f'sitwazzjoni fejn dawk li jinvestu hinhom u flushom f'dan il-qasam ikunu trattati qishom investituri tat-tieni kategorija. Il-Mexxej Laburista qal ukoll li l-manifattura għata posta f'pajjiżna bl-istat jgħin lill-imprenditturi bilan li tkabbir iwassal għal aktar postijiet tax-xogħol. Qal li Gvern ġdid jaqta' l-burokrazija żejda li xxekkel il-progress u l-produttività tal-kumpaniji. Brabta mal-fatt li l-kumpanija Miller Distributors Ltd. Hija fost oħrajn involuta fil-qasam tal-pubblikazzjonijiet, Joseph Muscat qal li Gvern ġdid jekk jingħata l-fiduċja tal-poplu iwaqqaf literacy unit. Dan bilan li pajjiżna ma jibqax f'sitwazzjoni fejn 4 minn kull 10 tifel u tifla ma jkomplux jistudjaw wara 16-il sena. Din is-sitwazzjoni għandha impatt anke fuq il-kompetittività ta' pajjiżna. Joseph Muscat qal li fl-era tal-informatika meta l-kelma l-litterizmu tfisser li persuna ma tafx tuża t-teknoloġija, f'pajjiżna għadna qed nitkellmu fuq il-litterizmu ta' persuni li ma jafux jikbu jaqraw. Il-Mexxej Laburista saħaq li rridu nkomplu ninvestu wkoll fit-tagħlim tal-lingwa Ingliża li llum hija importanti aktar minn qatt qabel. Malcolm Miller, il-kap eżekuttiv ta' Miller Distributors Ltd. Appella biex il-politiċi ma joħolqux burokrazija żejda li xxekkel in-negozju. Esprima wkoll li ddiżappunt tiegħu għal fatt li pajjiżna ikklassifika t-tielet l-aħħar fil-litterizmu minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Qal li dawn iċ-ċifri għandhom iservu ta' tbeżbiża. Jakkumpanjaw lil Mexxej Laburista waqt din iż-żjara kien hemm id-deputat Laburista u chairperson tal-Business Forum tal-Partit Laburista Marlene Mizzi. Qed jara kif kumpanija tista' timraħ, tista' tiftaħ l-orizzonti tagħha, tista' tkabbar il-business tagħha u fuq kollox tkun qiegħda toffri aktar impjiegi għal aktar ħaddiema. Ovvjament, ostaklu kbir li qegħdin jiffaċċjaw dal-kumpanija l-burokrazija li l-Partit Laburista diġà għamela waħda mill-għanijiet tiegħu illi jekk il-poplu Malti jtieħ il-fiduċja, il-burokrazija ser tkun waħda mill-għanijiet illi ser tkun qiegħed biex ngħidu hekk jattakka. Postijiet bħal dawn fejn huma retail u manifattura juru illi il-Malti huwa kapaċi illi il-Business Forum tal-Partit Laburista qed tagħti focus biex turi illi dawn it-tip ta' kumpaniji huma l-sinsla tal-ekonomija Maltija. Daqstant huma importanti ħafna u l-Partit Laburista, il-Business Forum, però il-Partit Laburista bħala jekk il-poplu jagħti l-fiduċja lill-Partit biex ikun fil-Gvern jur kemm huwa importanti għalih in-negozju, in-negozjant u l-investitur Malti. Miller Distributors Ltd. Timpjega magħha mal-250 ħaddiem f'pajjiżna waqt li topera f'6 pajjiżi differenti fosthom f'Ċipru u f'Ruma permezz tal-istampar tal-gazzetti.